Fl-Evanġelju illum Ġesu jitkellem ħafna fuq il-glorja u jgħid x'inhi dil-glorja hija l-imħabba. Id-disċipli jgħidilhom nagħtikom kmandament ġdid li tħobbu l-xulxin bħalma ħabbejtkom jien. Hekk għandkom tħobbu intom il-xulxin. U hawn Ġesu tana propju l-kejl ta' kif aħna għandna nħobbu. Li l-imħabba tkun tassew imħabba bħal ta' Ġesu. Jiġifieri, imħabba lejn kulħadd. Mhux dan iva din le, imħabba lejn kulħadd. Imħabba mingħajr kundizzjoni. Imħabba li turi ruħha b'mod konkret. Dak li nagħmlu, dak li ngħidu fil-kliem tagħna wkoll. Imħabba sal-aħħar. Imħabba li tfisser ukoll maħfra. Maħfra lil dawk li b'xi mod jew ieħor jagħmlulna ħsara. Ara l-imħabba li jixtieq minna Ġesu għalhekk qal bħalma ħabbejtkom jien. Nitolbu l-mulej li aħna ikonna din l-imħabba tas-sew f'qalbna nuruha fil-ħajja tagħna għax kif qalilna hu fl-Evanġelju llum minn dan jarfukom li intom disċipli tiegħi mill-imħabba ta' bejnietkom.